Fuq Net Television u Net FM it-tnejn filgħodu se jtella programm speċjali b'diskussjoni intensiva dwar l-aħħar żviluppi wara li pajjiżna kien listit mill-FATF kawża ta' deċiżjonijiet żbaljati mill-Gvern Laburista. Il-programm speċjali jibda fid-9 ta' filgħodu u jibqa' dej sa nofsinhar b'kollegamenti diretti mill-Parlament fost l-oħrajn għall-intervent mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Inutli kollok il-liġijiet jekk dawn il-liġijiet ma jiġux infurzati. Inutli kollok il-liġijiet jekk imbagħad ikun hemm politiċi illi jibqgħu jagħmlu li jridu. Għaliex hemmhekk inti qed tagħmel il-liġi imma qed tgħid il kulħadd li l-liġi qiegħda żgħir fil-waqt illi l-kbir jibqa' jgħaddi minn fejn iridu. U għalhekk anki għada fil-Parlament jiena se nkun qiegħed propju nitkellem dwar dan għaliex inħoss li f'dan il-mument l-aktar ħaġa importanti hija illi nibqgħu naħdmu ħalli pajjiżna joħroġ mill-grey listing. Fl-istudju se ssir diskussjoni immexxija minn Rodri Kaġus dwar xi jfisser dan ir-riżultat u x'effett jista' jkollu jekk is-sitwazzjoni ma titranġax mill-aktar fis.